Il-konsulent u espert fis-settur finanzjarju, Paul Bonello, tkellem dwar il-ħsara li ssir barra minn pajjiżna meta ċerti kwistjonijiet jittieħdu fil-fora Ewropea, xi ħaġa li pajjiżi oħra ma jagħmlux. Mistoqsi waqt il-programm Dis-Set xi jwassal biex tintefa' pressjoni fuq ir-reputazzjoni ta' pajjiżna, Bonello qal li kulħadd għandu biċċa mit-tort. It-tort biċċa tal-gvern u biċċa huwa wkoll ta' min mhux qed joqgħod attent kif qed jitkellem, kif għandu jitkellem. U meta ngħid m'għandux joqgħod attent kif jitkellem, m'iniex qed ngħid waddab l-affarijiet taħt it-tapit u lanqas taħbi. Però hemm ħafna minn dawn l-affarijiet. Hawnhekk innota l-bidla fl-attitudni tal-lista ta' eżempji fejn fl-imoddi fi żminijiet gvernijiet nazzjonalisti kien hemm każi li setgħu tapnu isem pajjiżna, iżda l-oppożizzjoni ta' dak iż-żmien ma fitxitx li tagħmel dan. Fosthom il-preżenza tal-mafja f'Malta u trasferimenti ta' flus ta' Gaddafi fl-2010. U naraw ftit fil-passat, mela hawn Malta kienu tal-inqas balda saref fil-qorti Taljana kien qal li Totorina għex hawnhekk. Qatt ma smajna xejn fl-Unjoni Ewropea illi kellna l-kap del-kapo dejma jiġi għawdex dwar il-familja ta' Gaddafi. Illum nafu biċ-ċertezza li fl-2010 dan appoġġa 95 miljun euro u r-rapporti huma ta' ammonti enormi ta' cash karti ta' jiġifieri mhux bank. Qed kemm ħasil ta' flus dakinhar ukoll? Dak x'tista' jsir, ma ġabux mill-overtime tajtmu tas-sim Gaddafi, għas-suppost kellu kont dana u hemmhekk m'għaddiet l-ebda riżoluzzjoni l-Unjoni Ewropea. Imbagħad kien hemm każi li fihom tfaċċaw il-kunjomijiet ta' politiċi prominenti fil-Partit Nazzjonalista. Il-każ David Gonzi u l-iskandlu tal-Fondazzjoni Mawgheri u l-każ ta' Beppe Fene-Kadami u Baltimore Fiduciary. Għal darb'oħra ma kienx hemm kampanji barra minn Malta. Kellna l-każ tal-Fondazzjoni Mawgheri fejn flus politically tainted mill-Italja, minn-Northern Region tal-Italja, spiċċaw Malta involvew l-Università tagħna biex taparsajtu għax scholarship u flus minn korruzzjoni hawnhekk. Ħadd ma qal lanqas illi aħna sodda tal-money laundering, kellna l-każ tal-Baltimore Fiduciary sul Capital One. Pino Arlacchi, l-kbar soċjologu fuq il-mafja, isemmi 3 pajjiżi li qed jaħslu l-iżjed il-flus tal-mafja, tal-Indrangheta, tal-Cosa Nostra, tal-Camorra, eċċetera, li huma l-Ingilterra, l-Olanda u l-Lussemburgu. Attrajna xi riżoluzzjoni tal-partit tal-oppożizzjoni jew tal-gvern ta' daw il-pajjiżi minn żmien għal żmien fejn jgħidu daw l-affarijiet. Iffaċċjat b'dawn il-fatti l-kellim tal-oppożizzjoni Claudio Grech ma kellux argument ta' risposta u minflok spiċċa jattakka il-kellim. Mela qara għaliex ovvjament jien ġejt niddibatti ma' żewġ kelliema tal-Labour Party. Skużani, kieku min issemmi. Issa permetti li sinti għaddejt lista ta' storja biex tapologizza dak kollu li. Le, daħħan semmi ta' issa. Ħanajlek Reno, le ma semmejt xejn. Ma talix kitini ċans semmiju. Ma tantx għandu ħajta fl-insinu. Ma ma nsemmihomx.